qabel l-internet fil-mobile u l-mapep meteoroloġiċi li llum il-ġurnata drajna niċċekkjaw ta' kuljum, f'bosta djar Maltin u Għawċin kien hemm mod aktar sempliċi kif wieħed jista' jieħu indikazzjoni tat-temp. Patrick kejken b'barnuża fuq rasu u bejt minnhom iżomm dik li tista' tgħidilha bakketta maġika għal snin twal serva ta' gwida dwar jekk il-ġurnata kienx se tkun b'temp sabiħ jew le. Magħruf bħala il-patri tat-temp, dan il-fenomenu ntuża l-ewwel darba fi Spanja fl-1894 huwa bbażat fuq mekkaniżmu simili għal dak ta' igrometru, strument li jkejjel l-umdità fl-arja. One News tkellem ma' Joseph Farrugia, magħruf bħala it-Timba, li għandu tarif sew dwar dan l-istrument fejn spjeganna l-ħsieb warajh. Farrugia spjega li fil-qalba ta' dan il-mekkaniżmu hemm tip ta' xar li huwa sensittiv għal bidliet fl-umdità u jġebbed skont il-kundizzjonijiet tal-arja. Meta l-umdità tkun għolja, ix-xar jassorbi l-ilma u bekk il-patri jinniżżel idu u jtella l-barnuża. Min-naħa l-oħra meta l-umdità tkun baxxa, ix-xar jinxef għalhekk il-patri jolli idu u jniżżel il-barnuża. L-istikka tinżel l-isfel u taqra x-xita u biex tinżel mill-isfel awtomatikament titlalu barnuża biex tappa xi ta' mix-xita. Jew inkella jibda miexi bil-mod skont